Il-Kunsil tal-Istudenti tal-Università ingwardjaw din inizjattiva vera tajba sabis iservi tfikira biex tala u xħalek zombu postok. Ashley, jina ħanoħroġ dal-bajro. U ħaniprofa nara kemm nista' jidħol deep ġajnejk. Bux tali ma tafx taqra bil-Malti, tali Duncan bħalissa qabdu l-kanser u dak miet. Eġa mela skun. Il-Kunsil tal-Istudenti tal-Università ingwardjaw semek tajjeb. Inti għandek xi tip ta' dislexja li għadhom ma sabux xini, ta' U jiena Ashley Pesci. skun jomu. Inta l-opinjoni li xaħat minnkom jaqraħom ta' Kun izbaħ ta' jek jaqraħkom Ashley. Le, memx. Bis-subtitles. Ma jafx Lawa li ġej billi ba' warehouses mimlin kodba, ma jafx jaqra bil-Malti.